Grazie għedin maħna, nishti minna unna kien fakkarkom fil-kompetizjoniet kwella li jem, tistaw titlu issa, jem il-kompetizjoniet għada t-set l-antik, jissibu kol menju u iktbu plat li kunem mil-bufet għada t-set l-antik u xaħat minnkom u kol jisterba bufet għal t-nejn grazzi li għada t-set l-antik. Infakkarkom li rebbiħa jintrebħu issa fl-ewel sibt ta' Deċembru fejn nibdew ukoll programmi tal-miliet u hemm ukoll MB Hair Products hemm il-kompetizzjoni fejn tistgħu tempu wkoll dik ir-range tal-Beauty Experience by MB Hair Products. Kull ma titagħmel like, ikkummenta u tista' tirbaħ ukoll dik ir-range hamper grazzi l-MB. Ħana ddinna ħal-oħra għaliex ħanilqa' miha issa lil mistednin li konna dejjem dik il- konverzazzjoni fejn insiru nafu dik ix-xi ħaġa iktar għandi ħafna minnhom, jiġifieri dalwaqt għandna l-Toni Kamilleri ħajn qatt ma' Liljana, għandna wkoll familja illi ħaqhom kollha s-siġġa tad-depp u ħanitkellmu magħhom nagħmlu ftit ieħor ukoll għandna The Box, tal nqamija issa lil-ħadd ħlief Taryn Mamo Cefai. Nagħtuha merba! Hello, hello! Madam, kif inti? Għana, rridu kos nintgħu, meta nintgħu barra. Eħdijem socially minn taqqa. Socially, u minn kellma najdu snej. Fodġi, fodġi. U ma nifqux dik il-problema dejjem. Kif inti? Rajta. Jina. Għazin, bizzi, bizzi. Rajtek, tikber bħal dejjem, u tikber fil-sens. Mux tikber, timmatura, timmatura fil-xol tijak. Bdejt bil-klikka. Mela. Bat komplejt. Semmi. Komplejt. Kelli 18 ta' jina ma tagħmel il-klikka. Kellek 18. Kont għandi kif ġejja minn Londra, illum għandi 26 sena. 26, okej. Mela, mela, it's been Illallu. Sama għaddix da' sekk. Min fejn kont il-baby on set, tista' dejjem najt. Illa, ma għaddix iż-żajra. Ma għaddix iż-żajra on set dejjem. Qabel dak iż-żmien kont najt imma jiena iż-żajra ma jimportax. Tej, għandek żewġ kun jomijiet, forsi dik hemm il-saqsija. Kif ġew? Waqgħodtu minn. Dawk it-tnejn tal-papa. It-tnejn tal-papa. It-tnejn tal-papa, eħe. Le, wieħed minn kormijiet kien ta' missieru imma il-papa rabitu omma għax il-papa missieru meta kellu 3 months biss. U biex juri għal mamiti għaw speċta kem hobba u kem għamlet differenza fħajtu għax jira bitomx minn t-tfal. Għal kun jom taħħaw kol. Allora għal mami ġiet bżewġ kun jom, maħna ġejna bżewġ kun jom. U l-unika familja Malta. Ekku, vera. Jien sibtu ħadxi kun jom hekk ta'. Le, u jiena dejjem kont ingord jien mejt illallu kemm mu twil isni xi dwejja meta kont għadni żgħira kont naraf vera żejjed it-tieni wieħed. Imma issa TMC. Eħe, issa anke biex nagħmel number plate tal-karozza ġiet useful. Tara għaddej TMC għadin. Le u tarfu għax hekk il-karozza ħadra ġifieri isha min tal-lura. Tispikka ftit. Ħadd nitkellmu wkoll fuq strada stretta naf strada stretta huwa wkoll fejn komplajtik popolarita. Il-baby ti għaj s-sada stretta. U xur għaj nik tibrilla fiħ. Għena raw silta fl-imkien, nitkelmu għara. Ok. Inżelajn l-loħrajn, jinta x mus sejlaħ u għedu. Ġubla. Ah, mat, weġġani! Gergirx, għandek xorti. Min jaf kemm il-tfajla tixtieq tiżewweġ u ma tistax għax m'għandix dota. Inta deka? Nisla sinjura. Toqgħod tħares lejja hekk. Hekk kif? Taf x'irrid ngħid, ilbes l-imsielet u inżel. Jekk ma rridx? Jekk ma tridx. Tbagħti int u mbagħad waħna. Għal-grazzja tal-Alla, meta mitmissirek, ħallinna biżejjed biex ngħixu l-ħajja li dejjem għexna. Imma jien int waħdok nisa binti. Il-flus xi darba jispiċċaw. Imbagħad x'nagħmlu hemm? Naħdmu bħal ħadd ieħor. Taħħax nisbik. Ilbes u inżel għax isset nitlef il-paċenzja. Imma inti jekk ritraġġi sostni finanzjament, għalfejn ma żewġt int? Għax ħadd ma jrid jiżewweġ mara tal-età tiegħi bżewġ titfal ruħi. Kieku hekk kamel tibżax. Imma kemm min tardita. Min flok tirringrazzja l-Alla li ma żewwiġtek xi mostru bħal mamel missieri miegħi. Għandek xorti tifel bħal dak. Barra li ġej minn familja rispettata għandu wiċċu ma tpinġiex. Imma jien ma nafux biżejjed. Ta' skur. Mhux bħal Mario ta' Żos, hux. Ara lil dak. Lil dak sewwa ħafna tafu. Ikolli ngħid li sewwa ħafna sir tafu.
ċesibt. Li ma nafx fejn tkun jiena. Ma tiġbaqat ta' romda u xeni u... U dika, ovvjament, ma ġejn u marx il-brillanti attriċi l-ispiratni ħafna u għal-mitni ħafna. On set, I mean, incredibly. Kemmi mara eccezjonali. ħafna. Kont laki ħafna mal-kas li ħdimt miegħu fuq Sara Stretta, ġifi għax kulħadd kien bravu. Ħafna ħafna. U anki inti. Vedu kif inti. Lele, vera. U dik hija xena li kienet l-ewwel xena li qatt il-film jgħinha kważi aħna qabel konna film jgħinha waħda fit-triq ta' Sara Stretta, dik kienet il-pilot scene. U mbagħad dik kienet l-ewwel xena li film jgħinha warajha. U niftakar jiena kont imbeżża ma' Jane Marsh li jmin. Proġġelek tħossokom. Ikona, ħafna, ħafna. U apart minn hekk, dik ix-xena toġobni ħafna u hija ħelwa għax hija qabel ma' Lidja kienet taf li hija pregnant, first of all. Allura tara Lidja bħala tifla. U l-series, ovvjament, i tikber ħafna, tan tikber li dak il-xena hekk ta' tajt il-lallu. Ħan nidħol nara personali issa, ta' fi waqt sibtek inħobb. Ma, xinuġej, xinuġej. Ej, nitkellmu fuq l-imħabba li għandek bħalissa. Ok. ċi tajdi fuqu? To be honest, għalli, nispera mustaj sazzik xej fuqi. Ek għallek. Zbaljajt nik, zbaljajt, zbaljajt. Fil-fat mux tal-li ma sarix, tal-li għanna u koll xie ritratti. Ma, ħajot l-ok, raj, ma. Għara miskin emmek, tara kemmu vera support system tijaj. Għax dejjem jħodli ritratti, jajni. Mijak, għara mek miskin eżempju, ġarrejtu mijatlu, nik, t-tġi, bil-fors t-tġi. L-events kolla nihdu mijaj, jahelele. Support system ħafna, u vera vera jajni. Kontet tajt li, illi, biex nikxef u koll, qabel ma bdina l-programm u koll tajna, ma terinu għatli, sa' sejt naqafu, u ma maġġax li ħankellima fuq il-verita, imma għatli għal kem u iżar minni, għatli u ikbar minni, li ma' sens. Niki huwa iżar minni fil-verita, pero tantu matur bħala persuna, u ġifieri erba' snin iżar minni, imma vera vera matur li x'kulħadd ngħidlu, ma tu fiqisek raġel xieħ. Għax vera, jibda jirraġuna, vera ta' raġel xieħ, imma nitqota għax, we're a good balance. Matur? Le, matur, matur. U bnidem matur, u dik importanti kienet għaxina ħatqata xin sirt nafka mandu zmin, għatlu insa. Għallek għara ma semminix, għallek. Eħek, għalli. Jien taf xna għajtlek? Eħ, maddo fitaj li xie għataw. Għalli sembek, għalli sembek. Għazib! Mela, hello Taryn, spiċaj ġejt il-ħanuti jena. U kienaw Ryan u ġenni mpoġi bil-qeda, u namel dal-messagġ. Taf kem neddeja, ma kelli namlu ta' bil-fors jisni. Thank you tal-paċenzja, enjoy the show, u nħobbok. Miski! Nejja mi tħol bxie għanda! Xtajdlu? Jasra, mux ju, għizet u ju paċenzja bija mili jimbih, miski. Jilek nimmaġina, ma mattix. Le, għax, jina vera, jina mpen, għandi ħajti vera mpenjato, l-imħabba jgħad fiċi ta' dil-industrija jgħad fiċi ħafna kif ta' fuq intom u koll. Ġifiri, vera, ti kollok xaħat li jifem. Mux ħagġa faċli u koll. Għasċer, ti kollok xaħat li vera l-es li jissapportja. Grazzi nik. Naf li għamiltu mux għalija mal-tari, imma. Imma tħallni mekk għatu tittamela, tittamela. Mela, għanna il-hot question. Għamme ma. Ok. Dik ma kienieċ hot question. Għanna l-ġowen. Min sellim lek, jina ġowen, għan saqsik il-mistoqsija li forsi l-għol provaj taħra binna naqra minna. Taħseb li veru issa sibt l-imħabba? Jiena qatt ma kont ngħidha din u Niki huwa l-ewwel persuna li iwa ngħid naħseb sibt l-imħabba ta' ħajti. Ħanini, all right. Tajjeb, tajjeb. Qatt ma għatta ġifieri fl-ħajti la fuq television qatt ma għatta, ma he's the one. Tkun taf when he's the one, no? Napprezzaw ħafna, grazzi wkoll ġewwa dik il-mistoqsija u kollox. Kellha ħafna xi nsaqsek iktar imma kurzita forsi personali. Kif qatt tal-ġurnata tipika tiegħek malajk? Naf li mhux qatt tagħmel ftit sekondi ma jkun tagħmel ftit sekondi, kif tkun? Mela, ftit sekondi, mela, jiena nqum naqra kmin, nagħmel l-ewwel te, mbagħad nibda nsejħa l-emails, go through social media, nippjana l-ġurnata, inkolli to-do list minn ġurnata ta' qabel li bil-forsi qed nagħmilha, mbagħad nibda meetings, whatever content creating, jiġifieri mbagħad immur bejn nagħmel recording, like dejjem xi ħaġa, dejjem ġel. Ispeċjali sal-flaxija fi 11 ngħid, okej, mela ħanna nagħmel to-do list għal għada. Ek, jiena kull jum hekk.
Imma t-provat l-listi ta' dal-lum, dak it-tip? Nagħmel it-to-do list, ħalli ħaġa fil-ħodi kolli lista affarijiet li tinlesti tal-lum. Kif dejjem ngħid jien li tagħmel tagħmlu minn qalbek u li tippeċir tagħmlu. 100% bil-fors, kieku ma jkollokx ħajja impenjata hekk. Sinjuri Taryn Mamo Cefai kienet magħna llum fuq Sibtek vera ħadd gost. Thank you. Silili għal Niki u għalik wara xedigali, grazzi lil bib tagħna wkoll il-goodbag, grazzi l-Dillons House of Candy, All Styles, Ladies Fashion Wear għandek ukoll il-voucher, grazzi wkoll Golden Rose għandek ukoll goodie bag, prodotti tal-makeup, għandek ukoll facial, grazzi l-Ocean Beauty, Romano Kassar, MB Hair Products u kif ukoll lil Taxmun Caterers u għandi wkoll rigal ieħor għalik. Qabel ma naqtaw għandna rigal minn Antonella, għandna raw Antonella x'rigal għandha għalik naraw. Rigal tiegħi għalik huwa l-Emphatic Drainage Massage li jgħinek neħi l-water retention kif ukoll tirrilassa. Ma di isa tafni. Vera. Kien bati mill-water retention. Ja li kbar l-inżiet ħaġa li bati bija meta nsifer, jiena nsifer ħafna kif. Le kombinazzjoni ġi. Jiġifieri. U ġitek tajba. Grazzi Antonella, grazzi wkoll il-beauty team ta' dak ir-rigal, grazzi miġri l-Taryn. Ħamorru għal-ġwellerija, ibqgħu magħna x'għandna ħafna aktar affarijiet tibqgħu hemm.